Ebda ċaħda mill-Ministru Orm Bonnici dwar il-fatt li fl-aħħar jiem ċempel huwa stess lill-midja sabiex jitfa' influwenza fuq l-istejjer li kienu ħerġin dwar abbuż fl-Orkestra Nazzjonali. Rapporti li ma baqax aktar allegazzjoni imma huwa fatt li dwaru kien hemm anke ammissjoni u sentenza tal-qorti. Fi-stqarrija xotta li ħarġet il-ħadd il-Ministru Orm Bonnici qal biss illi mhux veru li hu b'xi mod prova jaħbi u fl-ebda ħin ma ċaħad illi hu personalment għamel kuntatt ma' ġurnalista sabiex jipprova jillimita dak li kien qed jinkiteb dwaru dwar din l-entità li taqa' taħtu. Il-verità hi illi kien biss fil-punt meta l-allegazzjonijiet tresqu formalment bil-miktub fl-ittra tar-riżenja illi twaqqaf bord biex jinvestiga. U allura dan il-bord ma twaqqafx mal-mumenti li fih waslet din l-informazzjoni għand il-Ministru. Il-każ kompla jikber meta sar magħruf ukoll illi l-Kap Eżekuttiv tal-Orkestra Nazzjonali, l-eks kandidat Laburista Sigmund Mifsud, allegatament wetta intraċċ tal-provi u allura anke hu qed jiġi akkużat li profejn daħal biex jatti dak li seħħ. Il-Kap Eżekuttiv tal-Orkestra għadu qed jinżamm taħt arrest preventiv. Fit-tmiem il-ġimgħa l-Partit Nazzjonalista staqsa għaliex il-Ministru Orm Bonnici baqa' kollox sieket fuq dan il-każ u kien biss wara illi il-każ ħareġ fil-midja illi qal li kien hemm investigazzjoni. Staqsa wkoll jekk il-Prim Ministru Robert Abela u x'komdu b'Ministru fil-Kabinett tiegħu il ħeba akkużi ta' fastidju sesswali meta suppost ħa azzjoni immedjata. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista insista li għandha tinġar ir-responsabbiltà u l-Ministru għandu jirriżenja.